Kważi xahar u nofs wara rebħa kbira elettorali, il-Partit Laburista se jkun qed ilaqqa konferenza ġenerali annwali 2013. Il-konferenza tiftaħ nhar il-ġimgħa 26 ta' April. F'din il-konferenza se jiġu preżentati rapporti amministrattivi u se ssir il-ħatra tal-awdituri. L-ewwel jum tal-konferenza jagħlaq bid-diskorsi taż-żewġ deputati mexxejja Tony Abela u Lewis Grech. One News tkellem mad-deputat mexxej Laburista l-affarijiet tal-Partit Tony Abela dwar l-importanza ta' din il-konferenza. Hija l-konferenza annwali u straordinarja fl-istess ħin għaliex l-istatut jażiġi li jkun hemm konferenza wara kull elezzjoni ġenerali. F'din l-elezzjoni se jkun hemm id-diskorsi tal-mexxejja, se jkun hemm tiegħi u ta' Lewis Grech u fl-aħħar ġurnata d-diskors mistenni ta' Joseph Muscat. Se jkun hemm il-votazzjoni għall-Eżekuttiv Nazzjonali u ser ikun hemm anki uċuħ ġodda fl-amministrazzjoni tal-partit li hija importanti fil-waqt però ningrazzja ħafna il dawk l-uffiċjali kien hemm qabel li tant għamlu xogħol tajjeb. Il-ħadd se jkun fil-fema tiegħi il-pik tal-konferenza għaliex dakinhar il-Prim Ministru Joseph Muscat jagħmel diskors jagħti d-dera tal-partit kif inhi u kif ukoll ser tkun il-programm partikolari tal-Gvern. L-għada s-sibt isir il-votazzjoni għat 12 membru tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista. Din il-votazzjoni se ssir fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-Ħamrun bejn l-10 ta' filgħodu u l-5 ta' filgħaxija u f'Għawdex mill-11 sa' satejn ta' wara nofsinhar fiċ-Ċentru Laburista il-Belt Victoria. Is-sibt ukoll għandha tiġi konfermata l-ħatra tal-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat. Il-konferenza ġenerali annwali tilħaq il-qofol tagħha l-ħadd 28 ta' April bid-diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat.